saret kum medja ta' zbalji. B'dan il-mod ġefri Policin Orlando jfisser iż żieda ta' 500 euro lill-Prim Ministru u l-Membri tal-Kabinet ta' lilhom infushom. F'artiklu fuq The Times Jeffrey Policin Orlando jgħid li jista' li lil dawk li jħossuhom irrabjati għal din iż-żieta li ngħatat fi żmien meta l-familji qed isibuha diffiċli biex ilaħqu mal-ħajja. Ġifri Policin Orlando jgħid li żieda ħadmet b'mod ħażin ħafna u jnatat mhux biss minn wara dar il-poplu iżda bħabi wkoll mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Madanakollu jgħid li mhux ser jivvota favur il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni għax u wkoll li żieda messa natat lil kap tal-Oppożizzjoni. Argument simili għamlu fil-jiem li għaddew ċampjer Farrugia. Wieħed mill-iżjed deputati nazzjonalisti li kellhom klim ta' kritika meta sar maruf li tliet ilu il-ministru u l-Prim Ministru taw żieda lilhom infushom ta' 500 euro fil-ġimgħa. Joseph Muskat ma ċċettax li jħu żieda u kien qal li l-flus li serjina tawlu kienu ser jgħaddu fond għal karità għal dawk fil-bżonn. Kien wara din id deċizjoni li l-Gvern kien li ma jagħtix iż-żieda lill-Kap tal-Oppożizzjoni.